Fil-qorti l-avukati ta' Jorgen Fenek sostnu li d-dikjerazzjonijiet mid-deputat nazzjonalista Beppe Fenakadami kisru dritt ta' Fenek għal smieħ ġust. Huma referu għall-allegazzjoni li qal Fenakadami waqt laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-ġimgħa l-oħra fejn qal li kieku l-proġett tal-Electrogas ma sarx kieku Caruana Galizia għadha ħajja. L-avukati ta' Fenek sostnu wkoll li Fenakadami rrepeta dawn l-allegazzjonijiet fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu filwaqt li Karol Akulina rrepeta dan l-argument fuq it-televiżjoni. Huma qalu li kliem ta' Fenakadami għandhom iktar pis għaliex huwa membru fil-Parlament u ċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Doris Borg kienet ikkundannata sentejn ħabs sospiża għal 4 snin flimkien ma' multa ta' 25,000 euro tal-li żvujtat il-kart tal-bank ta' anzjana ta' 85 sena. Borg kienet akkużata li bejn Jannar u Ottubru tal-2016 serqet karta tal-kreditu u bijarna xila tagħmel qlieħ ta' 5,000 euro apparti li nefqet diversi flus fi sraben, mobiles, nuċċalijiet, servizzi ta' telekomunikazzjoni u karozza fost oħrajn. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Meg ġie rrakkuntat li l-anzjana kellha 9,000 euro fil-kont tal-banku spiċċat bi 8 euro biss. Intqal li l-anzjana suspettat f'Borg u infurmat lill-Pulizija b'dan, iżda meta Borg ġiet interrogata hi ċaħdet li serqitilha l-kart tal-bank. Il-ħwienet li xtrat minn għandhom kollha konfermaw li Borg kienet klijenta tagħhom. Fix-xhieda tagħha l-anzjana qalet li l-flus li kienet ġemmet għal funeral tagħha stess kienu telqu. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat qalet li ma ġiex ippruvat li Borg serqet il-kard iżda hemm biżżejjed provi li juru li l-akkużata nefqet flus mill-kont bankarju biex trat diversi affarijiet. L-aħwa Justin u Malcolm Merċieqa mill-ħamru nataw il-ħelsin mill-arrest wara li ġew mixlija li fis-7 ta' Ġunju kienu involuti fi ġlieda fil-Mellieħa li riżultat fraġel mid-drub gravi li kellu jittieħed l-isptar Mater Dei. Huma ġew mixlija wkoll attakkaw mara u wedduha flimkien mas-sieħeb tagħha. Id-dettalji dwar raġunijiet ta' din il-ġlieda mhumiex ċari iżda allegatament jinvolvi l-eks sieħba ta' wieħed mill-aħwa u s-sieħeb il-ġdid tagħha. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur l-allegat vittmi u familthom. Ryan Kutajjar ta' 25 sena ġie multat multa ta' 2,000 euro wara l-instabħat il-weġġa tnejn f'ħabta bejn żewġ karozzi. Il-każ imur lura l-April tal-2016, Kutajjar kien akkużat ukoll li saq il-karozza b'mod eċċessiv. Fil-qorti l-akkużat qal li kull ma xorob fl-ixkun birra biss u qal li huwa tilef il-kontroll tal-karozza wara li għaddiet vettura b'dawl qawwi.